Il-Times of Malta għażlet dawk li temmen li kellhom l-akbar impatt fl-2025 b'wieħed minnhom ikun il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg. Il-ġurnal ta' ħarsa lejn l-avvenimenti li seħħew matul din is-sena u ġew elenkati bosta persuni li l-impatt tagħhom inħassew matul l-2025. Il-Times tkellmu fuq dawn il-Persons of the Year għall-impatt b'saħħtu tagħhom bir-rebbieħa ta' dan l-unur ikunu l-attivisti li kkampanjaw fil-kampanja Manuel Island Post Alina li ma kampanja tefet dawl fuq l-ħtieġa li Manuel Island tkun verament tal-poplu u tista' titgawda minn kulħadd. Fost l-oħrajn issemmew ukoll Eleanor Sherry u Nicolas Vella, iż-żewġ arkeoloġisti li wara skavazzjoni fartuta fil-mellieħa sabu kif l-ewwel nies f'Malta kienu fil-fatt fuq il-gżira 1000 sena qabel previst. Bit-Times taġevola lil dawn iż-żewġ arkeoloġisti tal-li bl-iskoperta tagħhom bidlu l-istorja ta' Malta minn kif konna nafuha, ċoe li ċ-ċiviltà umana f'Malta tmur lura tal-inqas 8500 sena ilu. Intant il-ġurnal f'din il-lista tal-Persons of the Year semma lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg. Bit-Times jiddeskrivu lil Alex Borg bħala dak li reġa' ġab entużjażmu kbir fil-Partit Nazzjonalista u fl-isfera politika tal-pajjiż. Dan apparti li taw ukoll attenzjoni għal fatt illi hu l-eżar kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista fl-istorja ta' Malta, b'dan it-ragward li biddel ukoll l-istorja politika tal-pajjiż. Intafa' dawl fuq is-suċċess ta' Alex Borg bħala deputat minn Għawdex u kif ġab rekord ta' voti sabiex sar il-figura politika ewlenija tal-istess gżira. Il-Times semmew ukoll fost l-oħrajn il-klabb ta' Hamrun Spartans li din is-sena kienu wkoll involut f'kisbiet storiċi, din id-darba mix-xena sportiva wara li sar l-ewwel klabb Malti li kkompeta fir-round ta' kwalifikazzjoni ta' kampjonat Ewropew u li rebħu wkoll logħba fil-kompetizzjoni tal-Conference League.